bġdej dwar il-Prim-Ministru Joseph Muscat fl-okkazjoni tal-10 snin minn dun ħatar mexxej tal-Partit Laburista jista' jinkludi ismek. Din id-darba s-sensiela kotba soċjalisti qed tagħti ċans uniku lill-Maltin u l-Awċin biex jawguraw drittament lil Joseph Muscat billi niżlu isimhom f'dan il-ktieb. Il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Randolph De Battista spjega l-ħsieb wara din il-pubblikazzjoni. Ktieb uniku għaliex apparti li se jkun qed janalizza l-10 snin ta' tmexxija ta' Joseph Muscat u anke ukoll b'ritratti esklusivi illi qatt maderu tal-Prim Ministru Joseph Muscat, se jkun ktieb illi mhux dwar Joseph Muscat biss imma se jkun il-ktieb tan-nies għalfejn. Jekk kien hemm xi ħaġa li karatterizzat issa t-tmexxija ta' Joseph Muscat fil-Partit Laburista hija li kien qrib in-nies. U propju b'dan il-ktieb dak huwa l-ħsieb illi imkunu iktar qrib in-nies billi nagħtu l-opportunità għall-ewwel darba lin-nies illi jagħtu l-awgurju tagħhom lil Joseph Muscat fellu l-10 snin mit-tmexxija tiegħu. Joseph Muscat inħatar mexxej tal-Partit Laburista fis-6 ta' Ġunju tal-2008 wara l-kampanja blajta ta' Ġenerazzjoni Rebbieħa. Tul dan iż-żmien li ilu fit-tmexxija tal-Partit Laburista, Joseph Muscat daħal f'qalb il-Maltin u l-Awċin u huwa minħabba dan li nibtet l-idea li din id-darba il-pubbliku jkun involut direttament. L-iktar mezz faċli biex wieħed japplika u billi jakkwista kopja tal-gazzetta kulħadd ta' għada, isib il-formola maħsuba għal dan il-għan u jsegwi l-istruzzjonijiet ta' fejn u sa meta għandha tintbagħat din il-formola.